Kull min sa Marzu tas-sena d-dieħla jala 18-il sena jew ikollu sa mhux aktar minn 39 sena jista' jingħaqad mal-Korp tal-Pulizija billi japplika għal sejħa li ħarġet fl-aħħar sigħat għal kuntistabbli. Da kollha interessati fil-ħidma tal-Korp, is-Sibt setgħu jattendu għal Open Day li saret f'Takandja fejn kien hemm uffiċjali minn kull taqsima lesti biex jispjegaw u jiggwidaw lil dawk li attendew. Fost it-taqsimiet preżenti u laqajmu interess fost il-pubbliku kien hemm dawk tal-forensika, tas-cybercrime, tad-drones, tar-Rapid Intervention Unit u tal-Special Intervention Unit. Kien hemm ukoll uffiċjali mit-taqsima tal-klib u anki taż-żwiemel. B'dawn tal-aħħar taw l-opportunità anki li ċkejknin imorru dawra fuqhom u jesperjenzaw il-ħidma mill-qrib tal-uffiċjali huma wkoll. Dwar is-sejħa preżenti għal kuntistabbli spjegat iżjed fid-dettall l-Ispettur Valerie Mifsud mit-taqsima ta' Riżorsi Umani. Darba li għamilha daqsxejn differenti l-età 18-il sena tittalaqa sa Marzu tas-sena d-dieħla. Għaliex inti tiġi ingaġġat bħala pulizija wara li tgħaddi training kollu fl-Akkademja tal-Forzi Dixxiplinati li dak jieħu madwar 6 xhur. Allura m'għandekx għalfejn ikollok 18-il sena issa. U l-età massima hija dik ta' 39 propju għax il-korp għandu bżonn in-nies maturi wkoll mal-enerġija taż-żgħażagħ biex ikollna sinerġija sħiħa biex naqdu l-poplu iktar l-aħjar mod possibbli. It-temp xlampu ta' filgħodu ma qatax qalb dawk imħajra fil-ħidma tal-Korp biex jattendu. Iltqajna ma' Gabriel Bezzina, żagħżugħ li jixtieq isir pulizija. Jogħġobni ħafna pulizija tkun qed tagħmel servizz il-Malta. U l-iktar li jogħġobni huwa bħal ma huwa wara u hija tal-crime scenes. Li jogħġobni wkoll għax ukoll kont investiga każ li huwa interessanti, tħobb issolvi l-affarijiet u ġġib il-Malti iktar sejf ukoll. Jidher li lan tal-attività li min jattendi jifhem aktar dwar il-ħidma tal-Korp intlaħaq. Titgħallem ħafna affarijiet ġodda. Eżempju, jien ġejt qed ġana f'ħafna affarijiet ma tkun taf xejn sakemm tiġiegħu. Dawk li attendew ingħataw l-opportunità li jagħmlu test fiżiku li jrid isir biex wieħed jgħaddi mill-eżami tal-pulizija. Wara l-hekk imsejjaħ 50-meter beep test, isir test ieħor li jippreżenta numru ta' ostakli u wieħed irid jelibhom f'2 minuti u nofs. Instructor tal-Special Intervention Unit spjegalna li dan it-test jibda minn ġo karozza fejn il-persuna tkun maqfula biċ-ċenturin tas-sigurtà. Bdu jaħdmu jnaħħu seat belt, niftħu l-bieba u ħajsibu l-ostaklu. L-ostaklu huwa barrier. Irridu jaqbżu għal-barrier li jolja 80 centimeters, jekk waqqawa irdu jerġgħu jibdew mill-barrier mhux mill-karozza. Wara isegwu numru ta' ostakli oħrajn b'tajers, barriers tal-pulizija, ġiri l-fuq u l-isfel ta' sular taraġġ u sfidi oħra f'xenarju differenti ta' salvataġġ. Id-dami jiżen 50 kilos, għam teknik kif jistgħu forsi spjegajtilhom qabel kif għandu ssir biex ma jweġġawx, għandhom 10 meters il fuq 10 meters isfel, total ta' 20 metru, minn hemmhekk ħajmorru crawling taħt il-linjam u l-fence. U minn hemmhekk ħajbqgħu sejrin ġo passaġġ u jdoqqu l-qampjena u hemmhekk jaqaf il-ħin. Kull min attenda l-Open Day seta' wkoll jipprova simulatur tal-SIU u jiġi gwidat kif jispara b'armi differenti kif għamilna aħna wkoll. Is-sejħa l-kuntistabbli għandha miftuħa 3 ġimgħat.